Il-Gvern ħabbar li ser jiġu eliminati anomaliji fl-għażla tal-kunjomijiet meta persuna tażlet iż-żewġ. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet kif ġie spjegat li dawn l-anomaliji waslu wara l-emendi tal-2017 minn Gvern Laburista għall-aktar ugwaljanza fiż-żwieġ. Fil-fatt dawn l-emendi fil-kodiċi ċivili li l-ġimgħa d-dieħla jeħdu fit-tieni qari tagħhom fil-Parlament ser jagħtu diversi possibiltajiet fl-għażla tal-kunjomijiet. Fosthom persuni miż-żewġa ser ikunu jistgħu jadottaw il-kunjom tas-sieħeb jew is-sieħba tagħhom, iżommu kunjomhom, iżommu kemm il-kunjom tagħhom u tal-konjugi tagħhom u jagħmluhom f'liema ordni li jridu. F'każ li persuna li tkun divorzjata jew romlot jistgħu wkoll bl-emendi l-ġodda iżommu l-kunjom tat-twelid tagħhom jew iżommu l-kunjom taż-żwieġ oriġinali filwaqt li jżidu l-kunjom tal-konjugu tagħhom. Intant dawk li għandhom kunjom doppju jistgħu jżommuh u jżidu l-kunjom tal-konjugu tagħhom f'liema ordni li jridu, madankollu ma jistgħux jaqsmu l-kunjom doppju oriġinali li kellhom fit-tnejn. Fil-waqt li jissemm aktar għażla wiesgħa ta' kunjomijiet, il-ġenituri ser ikunu mitluba jiffissaw il-kunjom tal-familja. Dwar dan tkellimna mas-segretarju parlamentari għaċ-ċittadinanza Alex Muscat e kif spjega li dawn l-emendi huma retroattivi madankollu li min irid ibiddel kunjomu irid jagħmel dan fi żmien 5 snin. Dinja retroattiva din il-liġi li qed nipproponu u mingħajr il-bżonn illi biex wieħed jibdel kuljomu irid ikollu jidħol l-qorti. Ġu aħna li qed nagħmlu hija sempliċement talba li ssir li d-direttur dak li jkun jista' jibdel kuljomu nerġa' ngħid fil-qafas tal-liġi li qed nippreżentaw. Ma dan l-istazzjon tkellmet ukoll is-segretarju parlamentari għall-ugwaljanza Rozjen Kutajjar e kif spiegat li l-Gvern kompla jistudja sitwazzjoni anke wara l-bidliet kbar li għamel fl-2017. Sostnet ukoll kif dawn l-emendi jinkludu wkoll l-għażla għall-ġenituri li ma jiddeterminawx is-sess tat-tarbija mat-twelid, bekk li jkunu jistgħu jiddeterminaw is-sess tagħhom aktar il-qoddim meta jikbru. B'kollox f'dan il-proċess ser ikun hemm 42 emenda. Permezz ta' dawn l-emendi ħajkolna iżjed ugwaljanza bejn ġenituri miż-żewġa u ġenituri li mhumiex miż-żewġa f'dik li hija l-għażla tal-kunjom ta' wliedhom. Apparti minn hekk ħajkolna wkoll terminoloġija aktar newtrali fejn jidħol il-ġeneru. Ħaġa importanti li ngħid hija wkoll il-ġenituri minn lum il-qudiem ser ikunu jistgħu jaslu jekk jinkludux il-ġeneru ta' wliedhom meta jitwildu.